F'Tasannat Fawdex quddiem folla sabiħa ta' Awċin li nġabru għall-attività politika tal-Partit Laburista, il-Prim Ministru mexxej Laburista preżenta setta proposti ġodda għal Għawdex. Il-Prim Ministru Robert Abela qal li Gvern Laburista wettaq bidliet kruċjali li minnhom gawdew il-Maltin u l-Awċin kollha. Proposta ewlenija li mistennija toħloq iżjed impjiegi għall-Awċin f'Għawdex hija ta' tax credit ta' 50,000 euro għal kull azzjenda fil-kamp diġitali li tibda taħdem fil-gżira ta' Tlet Għoljiet. Jekk intom l-Awċin tatuni l-mandat, kull azzjenda fil-kamp diġitali li tibda taħdem f'Għawdex se nagħtuha tax credit sa' 50,000 euro. Kwalunkwe investiment f'kapital fiss f'Għawdex se nagħtu ħotja ta' 40% tal-investiment li sar. Se nwaqfu f'Għawdex ċentru ta' eċċellenza ġdida r-riċerka. Se ninvestu f'Għawdex minn tal-inqas 162 miljun euro ta' fondi Ewropej. Il-Prim Ministru hawnhekk semma kif kien Gvern Laburista li fl-aħħar snin ħadem kemm felaħ sabiex Għawdex għamel qabżiet kbar il qudiem biex beda jlaħħaq ma' Malta. Hawnhekk Dr. Abela f'diskors pożittiv għal kif kien minn Għawdex li ħarġet l-idea tal-vouchers u kif tista' titħaddem b'mod effettiv. Semma wkoll li l-ħsieb ta' swar ta' ċittadella li jiddaħħlu fil-lista tal-Patrimonju Dinji tal-UNESCO filwaqt li rrimarka għal proposti ta' spazju miftuħ u aħdar fir-raba ta' Għawdex u inċentivi għan negozji f'Għawdex. B'differenza għal kap nazzjonalista, il-Prim Ministru Robert Abela għal kif il-Partit Laburista fil-Gvern ma waqafx jinvesti f'Għawdex u l-Awċin. Il-kap tal-Oppożizzjoni ġie hawn ftit ilu qalilkom biex tieħdu ħsiebu. Mid-dera qalilkom ħodu ħsiebu għax joġbuh il-ġbejniet qal ukoll. Jien niġi hawn u ngħidilkom li jekk terġgħu tatuna il-fiduċja tagħkom fis-26 ta' Marzu se jkollkom l-aktar gvern li ħaħsibkom fl-istorja ta' pajjiżna. Feluq ta' diskors b'saħħtu u fuq kollox ta' mexxej b'viżjoni, Dr. Abela semma l-bosta proposti mill-manifest elettorali tal-Partit Laburista li se jkomplu jtejbu l-kwalità tal-ħajja tal-Awċin u tal-Maltin. L-Awċin kollha bħal Maltin kollha se jgawdu mill-proposti b'saħħithom li għamilna sa issa u li se nibqgħu nagħmlu. 700 miljun euro fi spazji miftuħa u ħodor. Mill-budget li ġej 300 euro aktar fil-but għax tonqos l-income tax. In-negozji jifrankaw sa 25,000 euro fis-sena f'taxxa. Lilkom il-pensjonanti mediċini b'xejn u 15,000 euro fil-ġimgħa żieda fil-pensjoni. Lilkom first time buyers 10,000 fotja għal pagamenti tal-loan tagħkom. Għal kull tifel u tifla żieda ta' 450 euro fiċ-Children's Allowance. Għal kull ġenitur sa 300 euro għall-attivitajiet ekstrakurrikulari ta' uliedu. Lil kull familja f'pajjiżna li uliedhom ikomplu jistudjaw qotja ta' 1,500 euro bħala appoġġ. Lil kull tifel u tifla fis-sekondarja laptop u tablet. Lil kull tifel u tifla minn familji bidħol baxx u medju 200 euro twessih fl-in-work benefit. Lil dawk bidħol baxx uniformi b'xejn u servizz ta' internet fid-dar. Għax aħna il-partit tal-aspirazzjoni, il-partit tal-kwalità tal-ħajja, il-partit tal-futur, mana ta' fejqiet.